Sejba ta' fdalijiet ta' katavru li mifhum li huma ta' tfajla li jebet 11 il-sen ilu aktar x'waslu biex solvew omiċidju hekk kif il-pulizija qed iżżomm raġel biex jgħinha fl-investigazzjonijiet. Il-fdalijiet tal-kadavru mifhum li huma ta' Charlene Farrugia mill-Qawra li meta ġiet irrappurtata nieqsa kellha 25 sena. Sorsi qrib il-pulizija sostnew li se jkunu l-eżamijiet forensiċi li jikkonfermaw l-identità tal-fdalijiet misjuba. One News informat li l-biċċiet tal-kadavru fosthom partijiet tar-ras u s-sieq instabu ġo boros ġoqar fil-Belt Valletta, biċċiet minnhom kienu għadhom intatti. One News jista' jiżvela wkoll ir-raġel arrestat brabta ma' dan il-qtil huwa l-istess raġel li nhar it-tnejn der filmati ħireġ immanetjat wara li nqabad fil-fatt jipprova jisraq b'sikkina minn ħanut fil-Gżira. L-istess sorsi qalu li wara dan il-każ ir-raġel ittieħed l-Isptar Monte Carmeli fejn minn hemmhekk huwa qal li rid jitkellem dwar l-omiċidju ta' Farrugia u mifhum li mal-pulizija raġel ammetta l-involviment tiegħu f'dan l-omiċidju fejn saħansitra gwida lil pulizija fil-post fejn allegatament ħebaq il-kadavru. Madankollu kienu l-investigazzjonijiet intensivi fl-aħħar jiem li waslu lil pulizija sabiex tkun f'pożizzjoni li torbod dan il-każ mal-involviment ta' raġel. Intant fis-stqarrija l-pulizija konfermat l-arrest ta' persuna li One News qed jiżvela li huwa l-istess raġel li der jinfex f'tajjir u ħireġ arrestat mill-ħanut fil-Gżira nhar it-tnejn li għadda. Brabta ma' dan il-każ inħatret inkjesta maġisterjali immexxija minn Dr. Audrey Demicoli filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur James Grech mill-iskwadra tal-omiċidi flimkien mal-Ispettur Jonathan Rensley mid-distrett ta' Taslima u mistenni li fis-sigħat li ġejjin ir-raġel li tressa l-qorti mixli bl-allegat qtil imsemmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.